Claude Anne Sant Fournier flimkien mal-Bank Pilatus tpoġġew taħt qatt ta' akkuża wara fil-Qorti nstab li hemm biżżejjed provi fil-konfront tagħhom. Dan hekk kif il-ġimgħa kompla il-każ fil-konfront ta' Fournier u l-bank li jinsabu mixlija b'ħasita flus. Raġel irid iħallas kumpens ta' kważi 142,000 wara li fil-Qorti rriżulta li huwa responsabbli ta' inċident tat-traffiku. Dan l-inċident seħħ f'Diċembru tal-2013 li wassal biex is-sewwieq ta' mutur ġarrab b'diżabilità permanenti f'siequ. Fil-Qorti ntqal kif mad-daqqa s-sewwieq tal-mutur tarmi fuq il-mutur u spiċċa taħt il-karozza li ttajjar minnha. Il-Qorti konkludiet li dakinhar tal-inċident is-sewwieq tal-karozza ma kienx moħħu hemm. Raġel li qed jaffaċċja multa ta' 10,000 euro talli kiser regoli relatati mal-COVID-19 fetaħ każ kostituzzjonali u allega li l-multa hija illegali. Fl-10 ta' Marzu li għadda Nicolas Gatt inqabad mid-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali tal-inqas milli jobdi ordni ta' kwarantina. Gatt ikkontesta l-multa u saħansitra der quddiem Kummissarju tal-Ġustizzja f'Ġunju li għadda. Gatt dar fuq il-Qorti ċivili fil-ġurisdizzjoni kostituzzjonali tagħha u qiegħed jargumenta li d-deċiżjoni li ngħatat mit-tribunal kisret id-drittijiet fundamentali tiegħu.